Waqt ismih quddiem l-awtorità tal-ippjanar ta' applikazzjoni ta' tliet ċadbiet li kienu se jibdlu d-direzzjoni ta' passaġġ li jintuża min-nies sabiex jinslu bil-mixi fil-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien, l-applikanti irtiraw l-applikazzjoni. Dan il-passaġġ kien ilu jintuża b'mod partikolari mir-residenti qalin għal snin twal u b'dawn ix-xadbiet kien se jingħalaq għal kollox l-aċċess. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg qal li l-Kunsill m'għandu l-ebda problemi biex dan il-passaġġ jiġi trasferit x'imkien ieħor dment li jkun jagħti aċċess lejn it-triq prinċipali ta' Ħondoq. Li ġara kien li fejn ġiet proposta li jitpoġġa dan il-gate u fejn kien ser jiġi il-passaġġ kien ser jitfaċċa falqa privata. Aħna bħala Kunsill m'għandniex ebda diffikultà li din il-passaġġ jiġi trasferit għal post ieħor. Iżda il-problem kienet ser tqum. Dan il-passaġġ jekk hux ser jiġi jibqa' jitfaċċa bħalma qed jitfaċċa bħalissa aktar l-isfel għal ġetri li bija jkun jistgħu jibqa' sejrin nies lejn Ħondoq.